Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, insellimle kun il-eka l-programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu flimkien is-semmija din it-talba. O Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox, ħajogħġbok tnissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħnina bla istijak, irrid intenni ta' sikwiet. O Ġesu ta' qalb ħelwa u umli, għamel lil-qalbi bħal dik tiegħek. Inkomplu is-semmija fejn spiċċajna l-aħħar darba, ħallejna lil din il-qaddisa spiċċat ma tistax tieħu nifs, oħta Polin u Rita li xtaqet taqsam magħha, inniket u idwejjaq imma jieqaltilha. La titħawwaġ ċoħt. Jekk ma nistax nieħu nifs, Alla jagħtini l-qawwa biex nistabar b'dan. Jiena nħobbu wis qaltilha lil Ġesu u naf żgur li hu mhux sejjer jitlaqni qatt. Talim imprezzabbli is-semmija u ġveru. Ejjew naraw illum x'ser tallimna din il-qaddisa. Qegħdin fix-xahar ta' Lulju u Polin tgħidilna din oħti Tereżina qaltli kif kienet libset fuqha għal żmien twil, is-salib żgħir tal-ħadid. Dan kien salib li kien jintuża bħala mortifikazzjoni fost dawk korporali skont l-użu fil-monasteri Karmelitani Tereżjani ta' dak iż-żmien. U li dan kien għamlilha ħażin f'saħħitha. Qaltlu wkoll li din ma kienitx irrieda ta' Alla għaliha u lanqas hija rrieda ta' Alla għalina li nintefgħu f'mortifikazzjonijiet kbar. Il-marda tagħha fil-fatt kienet turi dan. Imbagħad kelmitni dwar xi messaġġi li kien ordnala t-tabib qalt li tkun mafġa b'dan il-mod huwa qar minn kull ħaġa oħra. Kienet qedba tifhem mhux vera din il-qaddisa. U fit-9 ta' Ġunju tajt minn dak iż-żmien l-hawn kont żgura li dalwaqt immut. Qegħdin fid-29 ta' Lulju u Tereżin bint Nejda qalet kemm nixtieq immur. Staqsejtha fejn? U ġbitni hemm fuq fis-sema kaħlani. Din hija vers minn poeżija ħelwa li din Teris kienet talmet bl-amment bħala tifla żgħira meta ikunu għadhom joqogħdu f'Alençon. Polin tgħidilna li Tereżin irrakkuntatilha kif waħda mis-sorjiet semmitilha li fir-rekreazzjoni kien hemm min qal għaliex qegħdin jitkellmu dwar Suor Teris bħalli kieku kienet xi qaddisa. Huwa minnu li tħarġet fil-virtu imma mhux dik il-virtu li kisbet permezz tal-umiljazzjonijiet u ħafna dbatijiet. Wara qaltli jien uħt li soffrejt hekk bil-kbir sa mill-ewwel snin delikati ta' tfuliti. X'ġid kbir jagħmilli li nara x'jaħsbu l-bnedmin l-aktar fil-waqt tal-mewt. F'xi mument tal-ġurnata ħuta kienu ħasbu li kienu sejrin iferħuha billi jġibula xi ħaġa, dawn ġabula kaxxa mużikali żgħira, iżda ġara il-maqlub ta' dan ma ferħuhiex għax juriet li ma ħaditx gost li xi ħadd ieħor ġie mċaħħad minn din il-ħaġa. Dana kollu. U rid soba mill-ewwel għal din l-imġiba tagħha u bidmuh f'għajnejha talbet maħfra u qalet nitlobkom maħfra minn qalbi ġibt ruħi hekk fl-imħabba żejda tiegħi nnifsi. Jekk joġobkom ħuti, itolbu għalija. Ftit wara s-suk tat-tajt
kemm jiena ħinja li narani nieqsa mill-perfezzjoni u li neħtieġ daqshekk il-ħnina ta' Alla fil-waqt tal-mewt. Pauline imnikta tajt illum bdiet tisol u neħħiet id-dem sew filgħodu u sew fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Jinħuti u rejna l-biża' tagħna li seta' tmut mal-lejl, qaltilna mhux sejra immut mal-lejl, emnuni, kelli x-xewqa li ma mmutx matul il-lejl. Iżjed tard tajt. Jumejn wara li daħlet magħna Swor Marija kellhom joħdu l-ħsieb tal-gerżuma li bdiet taħraqni. Għax Alla ħalla qalet li n-novizzi inixfu ili. Din kif konna għadnu ġvera, kienet qed tieħu ħsieb is-sister żgħar novizzi u kien dejjem twissi u tgħallem fihom. Mbagħad tajt kien hemm sister qaltli li kien ġrali bħalma jiġrilhom il-predikaturi. Din il-qaddisa f'mument minnhom iddur lejn Pauline u tgħidilha: Tajjeb, it-tarbija hawnhekk qed tgħidha li nfisha kienet li żar waħda fil-familja u spiss kienu jsejħula hekk. Allura tgħid it-tarbija se tmut. Tassew li f'daw l-aħħar 3 ijiem sofrejt ħafna. Il-lejla qed tgħid l-oħta kont qisni qiegħda fil-purgatorju u ta' sikwiet kull meta kont niflaħ kont intenni l-att tal-offerta tiegħi lill-imħabba. Għax din il-qaddisa darba f'xi programm minnhom kont semmejtilkom di għamlet l-att ta' offerta tagħha infisha bħala vittma ċkejkna ta' mħabba. Lill-imħabba kollha ħnina ta' Alla, dan li tagħmlitu fid-9 ta' Ġunju tal-1895. Imbagħad Pauline tgħidilna ftaħt qalbi magħha dwar xi tiġrib li kelli. Malajr qalt li inti x'tiftakru dan. Kont int tali żrajt fir-ruħ ċkejkna tiegħi iż-żerrija tal-fiduċja. Speċi qed tgħidilha inti żrajt din il-fiduċja fija u inti donnu koħt m'għandekx. M'intix qed eżerċita din il-fiduċja li għallimt lili. Waqt li kont qiegħda inżomma tajt Pauline ftit merfuqa il fuq sakemm qegħdula li mħadet f'posthom qalt li qiegħda nserraħ rasi fuq il-qalb tal-għażiża oħti Pauline. Din oħti tajt Pauline baqgħet ma talbitx għar-rimedju li seta' jingħatala. U aħna ħsibna li għamlet dan b'virtu. Dana kollu ma kienx ħasbet li tiċċaħħad minn dan ir-rimedju. Waqt li konna qegħdin infaħruha għal din l-imġiba tagħha qalet: Kif ejjietni din id-dinja jagħmlulna l-komplimenti meta ma jkunux jistħoqulna u jċanfruna meta lanqas ikun jistħoqilna. Ekku dan kollu u waqfet titkellem. Mbagħad komplet. Dak li issa jkun ilna ta' umiljazzjoni wara ikun il-glorja tagħna ukoll sa minn din id-dinja ta'. Mbagħad qalet: Ma għandi ebda ħila li nitenna, dejjem kont hekk, imma għandi ħila kbira biex insofri. Qabel fir-refitorju kien ikolli aptit kbir meta kont inkun mimlija tiġrib, iżda bil-maqlub. Meta kont inkun ferħana, lanqas biss kont nista' niekol jew induq xi ħaġa. Qegħdin issa fit-30 ta' Lulju. U din il-qaddisa tgħidilna ġismi dejjem dejjaqni
Qatt ma sibt ruħi sewwa fih u kull meta kont niżgħira kont nistħi minħabba fih. Wara li qdejta f'xi ħaġa tgħidilna Pauline, weġbitni bil-ħlewwa, grazzi mama. U fil-pront qalet, jien lanqas qatt ma rid nagħmel liċken ħaġa sabiex neħles mill-purgatorju. Kull ma għamiltu biex noġob lill-Alla u biex insalva l-erwieħ għalih. Kif qed nisimgħu eżis semmija, dejjem moħħa f'ħaddieħor. Nitalmu minna u nitolbu għal ħaddieħor, noffru dak li jkollna għal ħaddieħor. Din il-qaddisa waqt li ħadet ritratt f'idejha ħarset lejh kien ta' Reverend Bellier u Roland qalet lill-uħta. Jien wis aktar ġentili minnhom dawn it-tnejn. Kienet tħobb tiċċajta wkoll. L-għada Pauline tajt. Kien hemm min weda li jixtrif fis-sima xi trabi Ċiniżi wieġbet. Mhux Ċiniżi rrid imma trabi suwed. Għax din kienet użanza ta' xi qotjiet żgħar ta' flus bajnuna li tfal mitluqa fl-artijiet tal-missjoni. U din Terezin ma xtaqet Ċiniżi imma xtaqet trabi suwed. Isimgħu hawn eżis semmija x'se tirrakkuntalna Pauline tgħid. Id-dubbin kien idejjaqa ħafna, iżda ma ridet toqtol ebda waħda. Hemm nisimgħu x'sa tgħidin il-qaddisa stess. Iva, dejjem rid tinħallihom ħielsa. Tassew li huma weħedhom għamluni miżerja tul din il-marda tiegħi. Jien ma għandix edewwa li fdaw u billi il-mulej saħaq li għandna naħfru lill-edewwa tagħna, ninsab ħinja li għandi din l-okkażjoni li nagħmel dan. Sa din il-qaddisa kif qed tindunaw kienet dejjem mitħla tal-Bibja taf li Alla għalinna li għandna naħfru lill-edewwa, qalet nies m'għandi ħadd l-ebda persuna li għadu tiegħi, id-dubbin iva għadu tiegħi, imma naħfrilhom biex nkun qed nobdi li għajt lill-mulej, naħfru lill-edewwa. Għettila, tajt Pauline, hija ħaġa jibsa li s-sofri daqshekk, żgur li din nidbatija lanqas tħallik taħseb. Weġbitni, mhux hekk, xorta tħallini ngħid lill-Alla li jinħobbu, inħoss li dan huwa biżżejjed. Imbagħad, waqt li uritni tazza tajt Pauline, li kien fiha mediċina ta' toma l-aktar ħażina, iżda li fid-dera tagħha kienet qisha xi xarba ħelwa ħamranija, qalt li din it-tazza oħt hija xbija ta' ħajti kollha. Il-bieraħ waħda mis-sisters qalt li nittama li qiegħda tixrob xi xarba ħelwa u tajba. U jien weġibta, hija l-agħar ħaġa li tista' tixrob. Tajjeb uħt, dan huwa li jidher f'għajnejn il-bnedmin. Dejjem derilhom li jien kont qiegħda nixrob mill-aħjar u l-itjeb likers, imma kien imrar. Iżda le, ħajti ma kienitx morra, għax arraft kif indawwar l-imrar, fena u ħlewwa. U insaqsi jekk hawnhekk kienu int, eżis semmija, nippruvaw indawru l-imrar, fena u ħlewwa kif qed tallimna tant tajjeb Santa Teresa. F'mument minnhom il-qaddisa daret u qalet oħt. Jekk tridu tagħtu xi tifkira tiegħi lit-tabib de Cornier, għatuh Santa bil-kliem dak li għamiltu ma l-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Reġgħet vers ieħor mill-Bibja, mill-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 25, vers 40. Xi ħadd kien ġabilha mrewħa mill-Karmelu ta' Sagon. Bdiet tuża biex tkeċċi d-dubbien. Meta kienet sħana kbira, l-ewwel bdiet trawwaħ biha lis-santi li kellha mdendlin mal-purtira tas-sodda. Imbagħad lilna.
qed Pauline lili u l-ħuti. Ukoll waqt li qaltilna qiegħda nrewwaħ lill-qaddisin minflok li l-nifsi u qiegħda nrewwaħ lilkom biex inkunilkom ta' ftit ġid għax intom qaddisin ukoll. Eżis ħuti qed tgħidilhom. Pauline tajt. It-tabib de Cornier għalilna natuwa 5 jew 6 mare filma ta' tisserand. Uħta ċelin li kienet tieħu ħsieba bħala infermiera qaltilha biex tagħtiha 5 biss. Waqt li daret lejja tajt Pauline qaltli dejjem l-inqas sewwa mama. Dejjem lil Pauline qed tgħid mama. U mbagħad komplit tgħidilha l-Reverendu Dossilier dan kien irċiva l-ewwel rara tal-qaddisa meta kellha madwar 7 snin u baqa' jqarara bħala tifla. Ipprietka dan ukoll fil-vestizzjoni ta' uħta Pauline u ta' uħta Ċelin u għal żmien twil kien direttur spiritwali ta' Madre Agnese ġifieri ta' uħta Pauline. Allura Therese qed tgħidilha u titloba biex ma tgħidlux li hija marida daqshekk. Tgħidlux qed ngħidlek li qatt għandi ftit jien biss ħajja. Qatt m'iniex dgħajfa biżżejjed biex immut u wara dawn iż-żjajjar meta nibqa' ngħix. L-oħrajn, ġranet l-oħra, speċi qed tgħidilu huma kaput. Kaput jisa kienet tfisseri li nkun imħawda, mgerfxa, ma nkunx naf il-min qed ikun ma' ġenbi, imma sakemm għadni mhix ħażin tgħidlux li jiena dalwaqt nasal biex immut. Tkompli tgħidilna Pauline. Wara li ġiet iżżura waħda mis-sisters, bdiet tbissimli. Jien qedtilha, streħda xejn Therese issa, għala għajnejk, kienu l-4 ta' wara nofsinhar. Qaltli, le, nieħu gost ħafna nħares lejk. Kienet tħobba wis lill-oħta Paulinu, kienet kontinwament magħha, tieħu ħsieba tara x'għandha bżonn tfarraġa. Kont qed nara kif naqbad dubbina li kienet għaddejja tgħid Pauline. Staqsietni x'se tagħmilha meta weġibta noqtolha, qaltli le, nitolbok, le. Ma ridet toqtol l-ebda dubbina. F'mument minnu iddu lej Pauline din Therese u tgħidilha trid tħejjini għall-griżma tal-morda. Waqt li ħarset lejja bitbissima is-sukta tgħidli ma jiena qiegħda naħseb f'xejn. Itlob lill-Alla sabiex nirċevija bl-aħjar mod li għandi nirċevija. Imbagħad qaltli dak li qalilha ir-Reverendu Superjur qabel iċ-ċerimonja ta' din il-griżma. Alla, int Therese se tkun bħal tifel żgħir li jkun għadu kif irċieva l-mamudija. Imbagħad kellimni biss fuq l-imħabba, kemm ħassejtni mqanqla. B'devozzjoni kbira wara tgħid Pauline u riedna idea bħal b'reverenza wara li kienet irċeviet il-griżma tal-morda. Jien kont qiegħda inneħħilha l-biċċiet żgħar tal-ġilda mix-xuftejn nexfin tagħha kif kont nagħmel is-soltu. Ma dakinhar qaltli illum qiegħda nibla dawn il-biċċiet ta' ġilda għax għadni kif irċevejt il-griżma u l-fjatku. Dan kien wara nofsinhar.
bil-kem kella ħin tagħmel ir-rattaħajr lill-Alla minħabba li xi sorijiet ġew iżuruha. Imbagħad fil-għaxija qalt li kif ġew ifixkluni wara tqarbin bdew iħarsu fiss lejn wiċċi. Iżda sabiex ma nitħawwaġġ ħsibt fil-mulej tagħna li twarrab fis-solitudni bla ma seta' jeħles min-nies li bdew mixjin warajh u ma rridx jibgħathom. Din qed tirreferi għas-silta mill-Vanġelu ta' San Mark. Meta l-mulej wara ġurnata ta' ħbit jgħallem marru biex jistrieħu, reġgħu ġrew warajh u ma bathomx dan Ġesu. Qalet jien ridt inkun nixbħu billi s-sorijiet nilqahom bil-ħlewwa. Issa qegħdin fil-31 ta' Lulju għażiż semmija u bil-intejdinna billi bqajna naħsbu f'data ta' xi festa li seta' tmut fiha bħal fis-6 ta' Awwissu, fit-trasfigurazzjoni tal-mulej, jew il-15 ta' Awwissu fit-tluħ is-sema tas-Sittna Marija. Qaltilna, toqgħodux titkellmu fuq dati, dejjem ikun jum ta' festa. Tfisser tkun xi tkun il-ġurnata meta l-mulej jisejjaħlek hija ġurnata ta' festa. Ejjew naraw x'ġara hawn eżis semmija. Pauline tajt kienu ġibu s-saqqu tat-tiben biex iqegħdu fuq il-ġisem mejjed tagħha u ħalleh fil-kamra ta' ma' ġenb l-infermerija. Meta xi ħadd fetaħ il-bieb ta' din il-kamra, Teres intebħet bih u għajtet bil-ferħ. Hemm huwa s-saqqu tat-tiben tiegħi, tassew li dalwaqt tqiegħdu fuqu il-ġisem mejjed tiegħi. L-imnieħer żgħir tiegħi dejjem kien tajjeb ħafna. Hawnhekk qed tirreferi ġifieri b'tajt. Dritt jien ninduna b'dak li jkun qed jiġri anki dak li jkunu qegħdin taħbu minni. Imbagħad qalet: x'għandha tagħmel it-tarbija biex tmut? Imma biex sejra tmut. Mbagħad dil-qaddisa biex tipprova taljena xi ftit lil-ħuta qalet: iva qed nisraq ħafna ħwejjeġ qed jgħibu mis-sema għax inniżżilhom lilkom inkun ħalliela ċkejkna u naqbad u nieħu dak kollu li joġobni. Waqt li bdiet ħares lejn l-istatwa tal-Verġni Mbirka u turi b'subajja l-kikra li fiha mal-lejl kienet neħħiet ħafna dem qaltilha lill-Omna Marija. Meta ġrali hekk, kif ġrali dal-lejl, emmint li inti kont ġejja taħodni minn hawn. Imbagħad meta rat li aħna li konna għassa magħha ħadna nasa l-kol qaltilna Petru, Ġagbu, Ġwanni. Repetit dak li rrepeta Ġesu li 3 posti meta kien fil-ġnien tal-Ġetsemani. Ngħidilkom li għad nibqa' b'din il-mardar żmien twil jekk ma tidħolx għalija l-Verġni Mbirka. Battajt Pauline bil-ħlewwa ta' mħabba qaltli: ejja ma nqogħdux nitkellmu, huwa biżżejjed li nemżu lil xulxin. Hekk xtaqet, skiet. U qalet il-ħalliel qatt jiġi u jġorni miegħu. Allelujja. U konna qegħdin nitkellmu dwar il-ftit jiem ħajja li kien fadlilha meta qalt li hija dejjem il-marida li taf l-aħjar u jiena nħoss li jgħid fadalli żmien twil. Imbagħad daret lejja u qalt li kont qiegħda naħseb li jeħtieġ li nkun twajba ħafna u nistenna l-ħalliel bl-akbar ħlewwa. Qiegħda tajt ġifieri is-semmijat biex tgħallem lilna li għandna nużaw ħlewwa u paċenzja u nistennew li jagħmel minna dak li jrid il-mulej meta jkun waqtu. Nifqu illum is-semmija jien nixtieq nirringrazzja u nsellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. I will come to you each night near the altar in the chapel. I
I will pray by candlelight. Saint Teresa,